Il-Partit Laburista ma jix li ġeffri Policino Orlando juhu post Edward Cicluna fil-Parlament Malti. Eks vela l-ġurnal il nazzjon e kif għadu jirrit jimtela s sidġu tal-eks-ministru tal-Finanzi wara li dan inħatar bħala l-gvernatur tal-Bank ċentrali. Iżda l-ġurnali kwota diversi sorsi l nutaw kif din ir riżenja kienet biss il-bidu ta' Inkwi ġdijt fil-Partit Laburista. Kontroversja li t ta' Roberta Bela e t-tiprova z zum taħt il-tapit il-nazzjon kompla li bħalissa u maħafna l-indikazzjonijiet li jem tlet kandidati prospettivi fostom ġeffri Policin Orlando li sorsiri pi ċentru nazjonali laburista jajdu li u maħafna min dawk fit meċxija li ma jiriduħx. Dan kif dawn et iqisu li Policin Orlando jistajkun perikolus għat meċxija ta Roberta Bela, specialment jek dan jazel li ma jattiħx pozizjoni fil-kabinetti għaw it-tant isem johol fil-lista tal-kandidati u dak tal eksint ku tar-rabat ċal li jizda ma kienx xalla jikontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-2019 fisem il-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 u kien ġab it-tieni l-ogħla monta voti fl-ewelat wara dawk li diġa ġew fl-istess waqt kompla jirrapporta nazzjon mhux ikun eskluż li tmexxija laburista tażel li tmur għal kooption minn flok l-elezzjoni każwali biex ikunu evitati dawn il-kontroversi bla bżonn. Mossa li diġan ntużat fl-aħħar żewġ okkażjonijiet meta tmexxija ta' Roberta Bela kienet li lil Mirjem Dalli u lil Klajt Karwana biex jimlew is-siġijiet battala minn Joseph Muscat u Etjen Grek.